Minkejja l-wegħdiet li d-droga se tiġi eradikata għal dejjem mill-Faċilità Korrettiva ta' Kordin, ir-realtà hija ferm il-bogħod, tant li fil-midja ġew irrappurtati każijiet ġodda ta' priġunieri li nstabu pożittivi għad-droga u li kellhom id-droga kokaina. Iddikjara dan il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija mill-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar is-sigurtà nazzjonali u l-ġlieda kontra l-kriminalità Beppe Fenekadami. Jgħid li dan huwa ċertifikat ta' falliment tal-Gvern u jekk din is-sitwazzjoni fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin se tibqa' kif inhi u ma tiġix indirizzata, se jispiċċaw ibatu l-priġunieri stess. Dawn l-aħħar rapporti mhux miċħuda jkomplu jikkonfermaw kif il-Gvern Laburista falla fil-ġlieda kontra d-droga u milli jeqret id-droga fil-ħabs u dan minkejja l-ftaħir ta' pjana l-ħabs mill-Gvern li jista' jinsab fit-tieni leġislatura tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-Gvern għandu jġorri responsabilità ta' dak li qed jiġri fil-ħabs u għandu jieħu passi u miżuri serji sabiex verament jassigura li jkun hemm sigurtà fost il-priġunieri u jara li min qed idaħħal id-droga fil-ħabs jinqabad u jitressaq quddiem il-ġustizzja minnu fih.